Il-Partit Laburista jixtieq jirringrazzja lill-eluf illi b'mod dinjitus inġabru biex jagħtu tislima fit-toroq speċjalment tal-Kottonera, tal-Ħamrun, tal-Marsa, ta' Ħattarxin lil Perit Mintoff. Kienu xeni waqtiet li naħseb diffiċli biex ninsewhom, dak kollha illi pparteċipaw fihom, dak kollha illi segwewhom permezz tat-televiżjoni. U nixtiequ nirringrazzjaw lil dak kollha illi ħadu sem, nixtiequ nirringrazzjaw ukoll lil ħaddiema ta' Wan li fil-fema tagħna taw kontribut tajjeb ħafna biex jasal dan il-messaġġ, dan is-servizz estensiv. Issa jmiss il-funeral statali għada fejn hemmhekk mill-ġdid ħanerġgħu nagħmlu l-appell għad-dinjità. Tajjeb li nuru l-affezzjoni tagħna, tajjeb li nuru dal-bniedem kemm konna, kemm għadna nħobbuh. Ma niftakru wkoll li dan huwa funeral statali fejn it-tislima mhijiex ta' partit imma hija tislima ta' poplu. Dik aħna nerġgħu nenfasizzawha li dawn qed narawh aħna bħala tislima ta' poplu fejn kulħadd huwa merħba u kulħadd għandu id-dritt li jattendi sabiex jagħti il-qima tiegħu, sabiex jagħti t-tislima tiegħu. Persuni dejjem qablu mal-Perit Mintoff, persuni li qatt ma qablu mal-Perit Mintoff. Għax dak li għamilna stat, u dak li juri s-sens ta' stat. Għalhekk jien bi kburija għadha ħankun mal-President, mal-Prim Ministru, illi flimkien bħala stat, flimkien mal-karigi l-oħra kollha, irrispettivament mill-liema partit ġejjin, ħankunu qegħdin nuru li dan in-nazzjon sovran huwa kapaċi li jingħaqad biex jagħti tislima xierqa kif għamel drabi qabel lil personaġġ politiku, rispettivament mill-liema partit ikun ġej, imma b'sens ta' dinjità, b'sens ta' dekor u b'imħabba.